Life Network Malta iferm imħasba bil-kliem tal-Prim Ministru Joseph Muscat rigward l-emendi li se jiġu proposti għall-att dwar il-protezzjoni tal-embrjun. Net News ħar reazzjoni ta' Miriam Xiberras, il-President tal-Life Network Malta. Aħna bħala Life Network bil-fors inkunu preokkupati ħafna meta jsir ċertu diskors li jimmina il-protezzjoni tal-ħajja sa mill-bidunet tagħha. Aħna nafu li l-liġi taħdem l-att qed nirreferi għal-liġi tal-att li tipproteġi l-embryo, nafu li s-success rate anka grazzi għall-esperti li jaħdmu tant tajjeb fl-istar tagħna tagħti success rate komparabbli ma' barra minn Malta, is-sens komun jgħidlek jekk inti għandek best practice qed jaħdem qed tipproteġi l-ħajja, m'għandniex għalfejn nbidluha. Life Network Malta isostnu li l-proposti jagħtu x'jifhem li l-ifriżar tal-embrjun fil-ġuf se jkun introdott fil-liġi Maltija flimkien mad-donazzjoni tal-bajda tal-mara u ż-żerrija tar-raġel. Għal-Life Network Malta din l-idea hija interpretazzjoni żbaljata tal-fatti. L-istatistika riċenti wriet li r-rata ta' suċċess bil-vitrifikazzjoni tal-bajd hija daqshekk ieħor għolja. L-għaqda sosti li m'hemm ebda referenza għall-aqwa interessi u l-interessi veri ta' tfal li jistgħu jitwildu bit-teknoloġija tad-donazzjoni tal-bajda tal-mara u ż-żerrija tar-raġel. Din inġustizzja gravi għat-tfal għax m'għandhomx vot huma mingħajr ebda difiża u se jitwildu mill-ewwel orfni. Huwa vera preokkupanti speċjalment meta l-prattiċi li qegħdin jiġu msemmija huma kollha ta' dannu għat-tfal li se jitwildu minnha. Life Network Malta ddikjaraw li n-nuqqas ta' ħarsien u n-nuqqas ta' rispett tal-ħajja fil-ġuf se jkompli jitfa' lis-soċjetà Maltija aktar l-isfel bir-riżultat inevitabbli kun l-introduzzjoni tal-abort. Malta għandha tkun kburija li bit-teknika użata u r-rati ta' suċċess fir-rati ta' tqala li kellha sa issa ma sagrifikajniex il-ħajja umana fil-ġuf matul il-proċess u dan partikolarment minħabba pressjoni minn pajjiżi li leġislaw favur l-abort u li ilhom żmien li abbandunaw ir-rispett tal-ħajja umana fil-ġuf. Aħna ma nitkellmux biss dwar li jitwildu tfal, imma nitkellmu wkoll li hekk jista' jkun fl-ebda każ ma jkun hemm il-ħajja li titpoġġa fil-periklu. U għalhekk aħna preokkupati ħafna u maħniex weħidna naċċertak li l-maġġor parti tal-Maltin li għandhom għal qalbhom il-valur tal-ħajja sa mill-konċepiment huma preokkupati bħalna. F'istqarrija separata, grupp ta' ommijiet li jaħdmu fis-settur soċjali qalu li fid-dawl tal-emendi proposti għall-att tal-protezzjoni tal-embrjun huma jħossu li huwa inuman li nċaħdu lil ulied b'mod intenzjonat mill-om jew missier bijoloġiku tagħhom. Għalhekk loti ta' bajda jew sperma minn donatur qatt ma jistgħu jitqiesu fl-aħjar interess tat-tfal. Tkun ħaġa xierqa li nkunu sensittivi u nisimgħu l-frustrazzjonijiet li żgħażagħ stess li għaddew minn din l-esperjenza jġarbu. It-tiftix li għamlu dwar il-ġenitur nieqes ġieli anke minħabba raġunijiet ta' saħħa, it-tama u x-xewqa li jsiru jafu minnu l-missier jew min l-om naturali. Il-biża' li jekk isiru jafu ma jkunux aċċettati minnhom sostnew l-ommijiet li jaħdmu fis-settur soċjali.